Drittijiet ġodda l-familji u l-ħaddiema huma dejjem pożittivi u għalhekk il-gvern għandu jassigura li l-piżijiet finanzjarji ma jaqgħux fuq min iħaddem. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Malta Business Bureau, l-Kamra tal-Kummerċ u l-MHRA għad-direttiva l-ġdida dwar il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol li laqgħu l-ftehim mill-ħuq wara negozjanti immexxija mill-MP Malti David Casa. It-tliet għaqdiet qalu li appoġġjaw b'mod qawwi l-għanijiet tal-ugwaljanza li tiżdied il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol u li jkun hemm bilanċ b'saħħtu bejn il-ħajja u x-xogħol. Madankollu sostnew l-għaqdiet dan m'għandux ikun ta' pis fuq il-kumpaniji, filwaqt li faħru l-fatt li d-deċiżjonijiet qed jittieħdu aktar viċin iċ-ċittadini u li jirriflettu r-realtajiet ekonomiċi tal-pajjiż. Id-direttiva l-ġdida li l-MP David Casa ilu jaħdem fuqha minn Ottubru 2017 se tintroduċi 10 tiem leave imħallas għal missirijiet, 4 xhur ta' leave tal-ġenituri li xarejn minnu se jkunu mħallsa, id-dritt li jintalbu arranġamenti għal ħidma flessibbli u 5 tiem leave tal-carriers għal dawk li jridu jieħdu ħsieb il-qraba.